Tajb nirrealizzaw illi jekk illum għandna l-opportunità, illum li nistgħu noħduha għax jista' jiġri għal ħares qatada ma nafux. U inut li mbagħad once li nqala xi ħaġa qogħdu nibku xortina, għax ħareġ li t-sokkor, għax sab li d-diabete, għax tilat il-pressjoni, x'istajt għamilt qabel biex dik forsi niprevenija. Proset. Xorta jista' jinqala minn kollox ta' dejjem. Imma differenza. Differenza x'nista' nagħmel illum biex nipprevjeni dak li jista' jinqala li għada. U dan mhux sempliċiment ġifieri jew tanċi forsi l-kelma tajba sempliċiment, imma mhux biss kwistjoni ta' saħħa, hija wkoll kwistjoni ta' dera. Mela nafu t-temp bħalissa kemm qed iħawwad, però irrelevanti mit-temp inti dejjem hemm xi ħaġa illi forsi għalija tixtieq tidher iktar preżentabbli. Għalija tixtieq tidher iktar forsi il-kelma bl-Ingliż sexy, xi ħaġa. Jista' jkun is-sajf, jista' jkun il-wedding season, jista' jkun il-miliet. Jiena Dejjem hemm xi ħaġa. Jiena nemmen iżjed mid-dera u kollox li nħossni komda fil-ħwejjeġ li nilbes. Prosit. Qed tifhem ġifieri kemm importanti jiela għaliex forsi dawk iż-żewġ kilos, 3 kilos żejda tagħmel id-differenza fil-libsa li kont nilbes il-ġimgħa li għaddiet. Ekku. U programmi kif tagħmel inti pereżempju Angela jwaslu ħafna informazzjoni. U din l-importanti, għalhekk niskata, u għalhekk importanti waslu l-messaġġ ukoll illi inutli tisma' l-informazzjoni kollha u ma tagħmel xejn. Iġifieri l-azzjoni kważi anke jekk tisma' mqar nofs programm, jekk tagħmel dak li tal f'dak in-nofs programm, aħjar milli għajt il-programm kollu m'għamil xejn. Ekku. Imbagħad sfortunatament għandek anki l-lifestyle tal-persuna li tiddependi ħafna minn dak kollu li nkunu nixtiequ nagħmlu. Pereżempju, jiena ħanuħu lili nnifsi illa li xina minn filgħodu sa filgħaxija jekk għandi sa tgħid 3 sigħat nagħmel il-programm il-ħin kollu bil-qeda, jekk ma nkunx bil-qeda fuq dil-pultruna imur bil-qeda fuq is-siġġu ieħor. Jiġifieri trid tadatta anki skont il-lifestyle li jkollha l-persuna. Eżatt, u f'każijiet bħal daw ikolli suġġeriment partikolari jiena Angela. Nistaqsil dak li jkun fil-għaxija tard billej, kemm tkun produttiva, kemm forsi tella xogħol, kemm tagħmel affarijiet illi ħafna fuq il-laptop bil-qiegħda. Tajjeb, mela fil-każ tiegħek dal ħanejt ma tantx jotta lik, però ħantik parir differenti. Għal-maġġoranza li jgħidu li fil-għaxija għatex kemm naħli ħin minn għalija qiegħda nagħmel ix-xogħol u nkun fil-verità qed niċċassa jew insegwi dak is-series li nħobb nara. Tajjeb, allura lil dawn in-nies ħantihom parir. Isma' possibbli torqod nofsija aktar kmieni biex tqum nofsija aktar kmieni? Għaliex? Għax filgħodu dak il-ħin illi forsi l-bqija tal-familja dariqda. Dak il-ħin. Tiddedika ħalik. Tiddedika ħalik. Issa jista' jkun exercise, jista' jkun crafts kif qed jagħmel ħabib tagħna. Imma hekk tajt jiena krejajt nofsija għalija qabel ma beda l-ġen tal-mobile u tal-emails dawk l-affarijiet kollha. Allura imbagħad f'każijiet bħal tiegħek ħajkun dan l-appell tiegħi illi jekk inti taħdem aktar fil-għaxija, mela jekk naf li filgħodu forsi ma tantx inkun daqshekk produttiva, mhux forsi dak il-ħin l-aħjar li ngħid ħanżerżaq nofsija u nagħmel xi ħaġa li hemm bżonn. U l-exercise kont nitkellem anke hawnhekk mat-tim tiegħek. L-exercise mhux bil-forsi sir ġo gym. Jista' kif hawn min qed jagħmel u nifraħlu minn hawn illi qed jagħmel l-exercises anke mid-dar. Jiġifieri m'hemm l-ebda regola illi inti. Qed nipprova ħares naqra wara l-kamera sa nara min jagħmel l-exercises id-dar. U minnu peress kont li ma nara ħamel bidla sostanzjali, ġifieri nifirħulu minn hawn. Imma x'tip ta' exercise anki għal benefiċċju tat-telespettaturi tagħna jistgħu jagħmlu fid-dar. Jekk forsi m'għandhomx dak iċ-ċans għax jiena nemmen ukoll li jekk inti tingħaqad ma' grupp ta' ħbieb, allura anki blejra ta' xulxin forsi ir-riżultat ikun iżjed. Jekk ikollok motivazzjoni jew xi ħadd jimmotivak, nemmen li ħanasal iżjed malajr. Kemm blejra u anke bil-ħbiberija, fis-sens li pereżempju jien dot imur jiena u inti Angela. Isfimni meta qed ngħid il-kelma hira ġifieri in a positive way. Kompetizzjoni tajba. Illi l-fatt li inti anke qed tagħmilha ma' ħadd ieħor mela qed tgħid kelma qabel qed tgħid kelma wara u hemm dak iċ-ċertu sens ta' komunità. Issa l-koll nafu li fejn laqda hemm is-saħħa mela każin tal-futbol, każin tal-banda, mhux magħmul minn individu, magħmul minn timijiet, magħmul minn gruppi. U dak il-grupp li għati s-saħħa, tajjeb, imma anka jekk inti sempliċement tajt ħanamilha waħdi id-dar jew ħanaqbad ċatma tal-familja, l-iktar eżerċizzji nirrakkomandaw huma dawk l-eżerċizzji li huma tal-funzjoni ngħidulhom, jiġifieri għal mod tal-kelma pereżempju ta' parsi qed inqum bil-wieqfa u impoġġi bil-qiegħda. Dak li bl-Ingliż għal min jixtieq ifittex jgħidulhom squats, SQATS.
Lanġis, kif forsi min anka jipprattika reliġjon nisranija nagħmlu l-famuża reverenza. Tajjeb biex dak li jkun jifhimni. Reverenzi dawk ħajjejnu ħafna. Nistgħu nagħmlu wkoll sempliċiment moviment ta' għandi xi barmil forsi mhux mimli bl-ilma ħalli mhux niżloq fl-ilma jekk jaqali, imma mimli naf xi ramel jew xi roċċa. Allura ħadd tagħmlu daqsxejn pis. Ħadd tagħmlu daqsxejn pis u forsi pereżempju tol saħ minn bal-art u tpoġġih fuq xi kabor terġa' taqblu ġa titfgħu mal-art. Dawn l-affarijiet li huma ta' funzjoni. Biex aħna u nikbru fl-età, ġisimna jibqa' jtina. Jimportant indirizzaw ftit anke l dawk it-telespettaturi tagħna li għandhom ċertu età, għandhom ċertu kundizzjonijiet allura ma jkunux jifilħu jiċċaqalqu daqshekk. Hemm xi ħaġa x'jistgħu jagħmlu dawn? Ara, rari ħafna Anġela huma l-kundizzjonijiet li ħabba fihom ma tista' tagħmel assolutament xejn. Mela l-ewwel pass jekk inti taħseb illi bil-kemm tista' tiċċaqlaq, ħu pari minn fizjoterapista jew minn tabib. Għax xi ħaġa b'xi mod normalment ikun hemm. Hemm anke Olympics fil-fatt għal minu f'wheelchair, ġi dak xi għalmuna. Għalmuna tista' anke titla' f'livelli għoljin avolja dak li jkun f'wheelchair. U nkunu eżerċizzji anke sempliċi għal minu bedridden. Mista jagħmel anke eżerċizzji fejn ħaddem pereżempju idejh jew saqaħ. Soluzzjoni normalment dejjem hemm għal daqstant tipikament jekk in-nies qed jaraw it-television, allura b'xi mod jew ieħor moħħhom qed jiffunzjona u tipikament li qed jiffunzjona l-moħħ xi ħaġa nistgħu nagħmlu. Tajjeb ġifieri dik importanti li ma naqtawx qalbna u illi konna daqsxejn ta' entużjażmu biex nibdew nagħmlu xi ħaġa. U naħseb issu għal-waqt. Issu għal-waqt u dejjem huwa l-waqt ta' ġifieri la f'Jannar u laqqas għax ġej is-sajf, dejjem huwa l-waqt tibda tagħmel xi ħaġa. Imma dejjem ikun hemm żmien qisu għaddew il-festi wedna sa nibdew, imma ma bdejniex. Issa jekk Alla jrid 4 tiem oħra ġej il-karnival, allura jiġi l-ħellu marbut mal-karnival. Dawk il-perlin isek tibqa' għaddejja tiekol. Jekk toqgħod sejrek dejjem hemm avveniment ta' ħelu. Imma aħna li rridu nagħmlu biex nimmotivaw ruħna l-ewwel nett huwa dan, illi jien ninduna f'liema stat qiegħda llum. Mela jekk ma nagħmel xi ħaġa isma' fuq il-problema li forsi għandi jew li m'għandix, x'jista' jiġri fi żmien 6 xhur sena jekk ma nagħmel xejn? X'possibilment jiġri? Speċjalment jekk ikollok persuni li jmorru jagħmlu xi test u jkunu qegħdin borderline jinnaf għal xi kundizzjoni. Jiġifieri ara kemm importanti tista' issalvalna mhux ħajjitna imma li nagħmlu omorna nibilgħu il-pilloli. U kemm ħataffettwa lin-nies ta' madwarek. Indirettament u direttament anke jekk ma jgħidu xejn huma ħajħossu illi pereżempju ommhom missierhom mhuwiex b'saħħtu ħataffethom ħafna. Jista' jkun ukoll borderline illi llum qed jiġini l-ħwejjeġ bleżatt, jekk jiena forsi nitqawwa naqra oħra ma ħajbqa' jiġini xejn dak borderline ukoll. Ġifieri dawn huma affarijiet reali. Illi jekk ma nagħmlux xi ħaġa fuqhom illum ma jistgħux jitjiebu waħedhom, jistgħu biss imorru lura. U dak jista' jkun motivazzjoni għal ħafna nies, jiena ma rridx li mmur lura. Għal ħafna nies oħrajn l-akbar motivatur ikun x'ħan akkwista. Mela jekk illum qiegħda nilbes size 20, jiena biżmien jekk nieħu l-affarijiet bis-serjetà ħanġi 16, 14, 12. Kemm ħanidher aktar konfidenti, kemm ħanħossni aħjar, kemm ħanorqod aħjar, kemm ħanqum aħjar. Kemm anke ħanallem lil ħadd ieħor biex jimxi fuq il-passi tiegħi. Dak huwa motivazzjoni ta' x'ħan akkwista li llum m'għandix. Jiena nemmen li rridu naqra mit-tnejn. Irridu awareness ta' x'se jiġri jekk ma nagħmel xi ħaġa. U rridu awareness ukoll ta' x'se jiġri jekk ħanagħmel passi pożittivi. Però dik idu nibdew għallum, għal xejn noqgħod nintela kolni motivazzjoni għax nara Allura dawk it-telespettaturi tagħna li qegħdin jarawna u jgħidu qed nisma' lil Mattajos u vera għandi bżonn nagħmel xi ħaġa bija nnifsi, mi fejn għandu jibda x'irid jagħmel illum. Għax jekk naqbdu ftit minuti nkunu bdejna. M'hawnx bħalek. L-ewwel pass niklirjaw il-kabord. Dak l-ikel illi mhux ħajjejnek biex titlef ix-xaħam tieħ lil food bank. Alright, għamel il-ġid bih, mexxieħ. Number 1. Number 2, jekk m'hemm xi ħadd fil-familja stess illi ħajibda dan il-vjaġġ miegħek, inti ingħaqad l-barir tiegħi fi grupp, ingħaqad f'komunità, ingħaqad f'tim illi bħalek hemm nies illi taħt gwida professjonali qed jitgħallmu x'għandhom jagħmlu qed jagħmluh flimkien u dejjem mexin il-qudiem. Tajjeb, għax birds of a feather flock together jgħidu. Dik importanti ħafna. Allura inti porta xulxin jagħmel id-differenza. Kollox fil-ħajja, ta' jekk jiena rrid neċċella fl-istudji, irrid nitħallat ma' nies li qed jaċċellaw fl-istudji, mhux min ma jimpurtax mill-iskola. L-istess ħaġa bleżat mela sib inti fejn tixtieq li tasal u inaqas dawk il-gruppi. Parer ieħor ikun illi inti tafża kemm jista' jkun nies illi bdejt. Hemm min jgħidli jiena ma ħanejt il-ħadd, ħalli jekk infalli ħadd ma jkun jaf. Però l-iskop li inti tafża kemm jista' jkun nies biex inti tħossok responsabbli biex ma taqax aċċajt magħhom.
Issa tgħidli forsi provajt u mhux qed nagħmel progress daqskemm nixtieq. Fine, dak li jkun ħajjin nota. U mhux faċli li tibda malla darba tibda x'imbagħad hawn min jgħidlek. Jiena from one extreme to the other. La darba nibda mbagħad isu tibqa' dej. U grazzi li semmejta għax dik tkun ir-raġuni Angela għalfejn ħafna nies jibdew u jifqu malajr. Għax from one extreme to another. Fil-li nikol kull maġi qudiemi, fil-li qed tagħmel il-pureta l-ħaxix biss ħajti kollha u minn għalija li ħanżomma għal dejjem di. Farsa, xi darba ħataqbiżlek anka ġismek ħajbda jurik, isma' għajjena, mitluqa, batuta, forsi qed nitlef ix-xahar. Fil-verità Mattejos il-ġisem għandu bżonn ftit minn kollox. Mhux hekk, aħna magħmulin biex aħna nikkonsmaw kemm proteini, kemm xaħmijiet u anka karboidrati f'ammonti kontrollati, però għandna bżonn ftit minn kollox. Għattul ta' żmien jgħidulek anke t-tobba di, ġifieri mhix xi ħaġa ġdida, assolutament. Issa l-qofol ikun hawn. Illi jekk aħna nafu fejn nixtiequ illi naslu, irridu nkissruha biċċa. Mela inut li ngħid jekk illum qiegħda size 22, irrid naħdem biex niġi size 12, naħdem l-ewwel għal size 20 u l-aħjar norbotlu żmien. Mela nieħu parir, ngħid isma' x'inhu realistiku għalija biex nasal size 20, kemm għandi bżonn żmien bejn wieħed u ieħor? Ġimgħa? Impossibbli. Ġimgħatej? Impossibbli. Għax imbagħad meta tiġi biex tagħmel anki target inti, naturalment importanti li tirraġuna anki għal żmien. Għax ngħid jiena rrid nonqos 10 kilos issa f'4 ijiem. Naħseb li tagħmel iżjed ħsara milli ġejt. Tagħmel iktar ħsara milli ġejt għax minkejja li forsi fuq il-miżin ħadd jieħu pjaċir, ġismek in ġenerali ħajrribatti. Jiġifieri inti meta tlif daqshekk ammont ta' pis f'salt, ħaterġa' tellaw kważi fl-istess żmien. Mela hekk ħaġġimgħa qabli ġimgħatej tlieta wara jkun diġà reġa' tela u hemm min jgħidli żied miegħu. Għax from one extreme to the other qatt ma ħadmet. Tajjeb, da maġna fil-li ma tistudja xejn Angela, fil-li tistudja 7 sigħat kuljum. Kemm ħażżomma di? Tagħmilha jumej u titkisser. Jiġifieri anke r-riżultati, bħalissa ħafna eżamijiet għaddejjin. Jekk inti ma tagħmel xejn fil-fdaqqa waħda l-aħħar ġimgħa tippanikja u tipprova tassorbi kollox, minti ħa tassorbi xejn. U laqgħet inġibu l-eżempji tal-iskola li rridu nagħmlu mela huwa bħal l-iskola bħal meta konna iżgħar. Illi jiena qabel ma nagħmel il-final exams, jekk għadhom jagħmlu għax naf li hemm ħafna bidliet, inti jkollok ħafna testijiet. Mela qabel ma nasal għal size 12. Imma qabel it-testijiet ikollok it-timetable li tittonora wkoll. Jiġifieri importanti li nagħmlu timetable u nsibu dak il-ħin id-dedikata lina nfusna. U ħadaħħalha kif qed tajb inti fil-kalendarju. Tajtx jekk insib ċans nagħmilha, għax dawk l-affarijiet li ħallejthom fl-arja normalment ma jsirux. Inti ma tgħidx jekk insib ċans inwassal it-tifel il-privat, le, li t-tifel tinwasslu l-privat fil-5:30, mela fil-5 nitlaq mid-dar. L-istess ħaġa l-exercise. Jekk verament huwa importanti għalik, u fl-opinjoni tiegħi huwa importanti għal kulħadd, però jekk verament ittieħ valur u priorità, inti ħaddaħlu fil-kalendarju. Il-bqija ma ħanaslu mkien. Grazzi Mattejos, grazzi tal-informazzjoni. Mattejos kultant meta jkun qiegħed magħna jkun qisu l-kuxjenza tagħna, ġifieri kemm importanti illi nisimgħu minn dak il għalilna xi ħaġa żgħira anke fid-dar tagħna kuljum. Żgur satejna biex għada nkunu aħjar.